F'San Vincenz de Paul qed isir kors mifrux fuq 10 lezzjonijiet li l-antiju sejjejn lill-qraba ta' dawk in-nies li għandhom id-dimensja. One News tkellem mal-koordinatriċi ta' dan il-kors, l-infermiera Rebecca Kutajjar, li spjegat magħna li dan il-kors li huwa bla ħlas u jitratta diversi aspetti. Jinvolvu topics bħal pereżempju s-sintomi li inti tista' taraf xi behaviors li inti tista' tinnota f'dawn il-persuni bid-dimensja, kif aħna nistgħu nagħmlu attivitajiet magħhom, kif iġġib ruħek, x'servizzi għax hawn ħafna servizzi fil-komunità li sfortunatament in-nies fil-pubbliku mhux dejjem ikun jaf bih. Wieħed mill-letturi ta' dan il-kors qal kif minnu qed joħorġu aspetti pożittivi. In-nies li jattendu dejjem ħarġu aspetti pożittivi wara li jattendew il-kors. Ovvjament jitalmu ħafna through dal-kors, jitalmu kif għandhom iġibu ruhom ma' persuna bid-dimensja u kif għandhom jagħtu kura aħjar. Waqt li konna waqt waħda minn daw il-lezzjonijiet ta' dan il-kors li bħalissa tisiru online, tkellimna ma' waħda mill-parteċipanti. Hija qalet magħna kif hija qed tattendi dan il-kors hekk kif hemm għandha d-dimensja. Ħafna anke ċertu affarijiet li ma kontx nafhom u support l-iktar li speċi il-lecturers għamlulna ħanejlek ċertu fil-eżempju tal-paċenza l-Italjani għax dejt imbagħad